B'investiment ta' 600,000 ġie inawgurat il-proġett ta' restawr tal-Knisja tal-Ġeżwiti, waħda mill-eqdem knejjes fil-Belt Kapitali. Ir-restawr li sar taħt is-supervizjoni tad-Direttorat tar-Restawr kien jinkludi xogħol estensiv fuq il-faċċata, il-bjut u l-koppla li kienu f'qagħda imwera. Wieħed mill-perit tal-proġett, Mark Azzoppardi, qal li x-xogħol tar-restawr sar fuq il-faċċati kollha ta' din il-Knisja li kienet ilha meta r-restawr sa minn mindu imbniet mill-ġdid wara li ġalfet għal kollox fl-1634. Hawnhekk ir-restawr kien jinkludi mhix biss il-faċċati li qed naraw hawnhekk imma wkoll iż-żoni ta' fuq il-bejt, bdejna fuq il-bejt u komplejna mill-faċċati. Hawnhekk ix-xogħol kien divers ħafna, ġifieri kien hemm il-bliel ta' ġebel li forsi jidher li iżjed, ma kien hemm il-konsolidament tal-ħsarat, kien hemm il-tindif, ħafna tindif. Fuq il-bejt kien hemm ħafna xogħol fuq id-deffun, fuq il-koppla li kellha deffun wieħed mill-eqdem deffun li nafu li jeżistu, allura ma bdilniex, imma konsolidajna. Saħħaħna dak li kien hemm u provajna nipproteġu kemm jista' jkun dak li kien fadal. Il-perit Azzoppardi qal li ġew irrestawrati wkoll il-faċċati li jagħtu għal fuq triq Merkanti, triq l-Arċisqof u triq San Pawl. Qal li dawn il-faċċati kienu qed jagħtu l-ġmil ta' din il-Knisja bil-ħmieġ li tħalla jinġema għal bosta snin. Dan ir-restawr kien l-aħħar minn sensiela ta' proġetti ta' restawr li sar fuq binjiet storiċi fil-kapitali Maltija u li se jpaxxu lajn ta' eluf ta' Maltin u turisti se jżuru il-Belt bħala il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ministru Bonnici qal li ir-restawr li qiegħed isir huwa ta' għajnuna biex jittejjeb il-prodott li joffri pajjiżna u jkompli jwassal għal stimolu ekonomiku ġdid. Aħna rridu li Valletta 2018 tkun ukoll esperjenza ta' riġenerazzjoni tal-Belt Valletta u allura aħna bnejna programm eċċellenti ta' restawr ta' diversi palazzi ta' postijiet storiċi ta' ġawwar li aħna għandna bħala poplu. U nexxinna nagħmlu dawn ir-restawr kollu fil-ħin sa' ċelebrazzjonijiet tal-ftuħ li propja s-sirada. U l-lum inaugurajna l-aħħar minn sensiela ta' restawr li għamilna f'din il-belt tant sabiħa u tantija l-qalbna. Is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018, Dio De Battista, tenna li l-Knisja tal-Ġeżwiti ingħatat id-dera li xaqilha u li dan ir-restawr se jkompli iżewwa il-palazzi li nsibu fil-belt. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef lissen is-sodisfazzjon tiegħu li r-restawr tlesta fil-ħin għal Valletta 2018. Ir-Rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred Ġejvella, qal li dan ir-restawr kien bżonn już u wara x-xewqa li r-restawr ikompli fuq ġewwa.